L-Istitut tal-Istudji Turistiċi l-ITS iffirma ftehim kollettiv ġdid mal-Union Maltija tal-Għalliema l-MUT għall-edukaturi tagħha. Il-ftehim ġie ffirmat fil-preżenza tad-Deputat Prim Ministru u Ministru għat-Turiżmu Ian Borch. Dan isaħħaħ l-impenn kontinwu tal-Istitut sabiex jipprovdi edukazzjoni ta' kwalità fl-industrija tat-turiżmu u l-ospitalità. Dan l-investiment jinkludi żidiet sostanzjali fis-salarji, progressjoni fil-karriera aktar maġla, allowances ġodda u l-introduzzjoni tal-grad ta' professur. Il-kap eżekuttiv tal-ITS Pierre Fenech esprima s-sodisfazzjon tiegħu għal din il-kisba. Il-permess ta' dan l-ftehim kollettiv se jkun qed jippermetti li l-ITS tkompli tevolvi kif evolviet tul l-aħħar snin u nkunu nistgħu permezz tiegħu nilħqu objettivi dejjem aktar ogħla. Dawn nagħmluh permezz ta' kundizzjonijiet tajbin illi jixraq lil kull akademiku li jaħdem ġewwa dan l-istitut. Il-President tal-MUT Sur Marco Bonnici sostna li dan huwa ftehim li jirrikonoxxi r-rwol essenzjali tal-akkademiċi tal-ITS f'settur li hu kruċjali għall-ekonomija ta' pajjiżna. Dwar dan il-ftehim ikkummenta d-Deputat Prim Ministru Ian Borch. Ftehim importanti li fl-aħħar mill-aħħar ifisser kundizzjonijiet aħjar għall-akademiċi kollha fl-ITS. Dawn huma n-nies il-professjonisti illi jippreparaw liż-żgħażagħ illi fl-aħħar mill-aħħar ridu jilqgħu, iservu, jitimgħu u anke juru l-esperjenza ta' Malta lil dawk illi jżuruna. Xejn inqas anke għal Maltin illi jieħdu servizzi fil-gżejjer tagħna. U għal daqstant kien importanti illi il-Gvern, l-ITS, l-MUT jaħdmu flimkien biex jaslu għal dan il-pakkett importanti.